Maż-2 kilometri u nofs ta' kejbil bdew jitabbew fuq wieħed minn żewġ vapuri li se jintużaw biex jissewwew il-ħsarat fl-interconnector. Dawn kienu saru f'Diċembru li għadda minn Ankra li kienet qasmet il-kejbil tal-elettriku fit-tnejn. Il-proċess b'nefqa ta' 11 miljun euro nbeda tard is-sibt wara nofsinhar. Il-Ministru għall-Enerġija Michael Farrugia qal li dan se jkompli salħat filgħodu biex imbagħad mal-ewwel opportunità ta' temp favorevoli dawn isalpaw. Sa kmieni filgħodu ix-xogħol ta' trasferiment tal-kejbel minn fuq l-art tal fuq għal-vapur ikun tlesta u allura ż-żewġ vapuri li għandna hawnhekk imur jingħaqdu ma' vapur ieħor illi ħajkun qiegħed on site biex itella il-kejbel minn taħt il-qiegħ tal-baħar fejn hemmhekk jibda proċess delikat ħalli jinstab li ma' partijiet tal-kejbel ma ntmissux u allura jkun jista' wieħed iġonġi iż-żewġ partijiet. Il-kap eżekuttiv tal-Enemal tal-Inġinier Jason Vella stqar kif huwa maħsub li x-xogħlijiet jibdew it-tlieta. Spjega li qabel jinbdew it-tiswit trid tittella parti mill-interconnector sabiex jiġi stabbilit jekk fl-inċident ta' Diċembru li għadda saret iktar ħsara milli maħsub. Ħajbda jittella dak il-kejbil minn il-baħar u mbagħad jibda proċess ta' identifikazzjoni ta' sa fejn waslet il-ħsara. Ovvjament kif tkellimna diġà, il-kejbil ġi miġbut minn Ankra, allura l-ħsara jista' jkun l-imxiet ġol kejbil u allura jibda proċess li tiġi identifikat sa fejn imxiet dik il-ħsara. Kif jiġi identifikat dak jibda x-xogħol ta' jointing fuq il-kejbil. Il-Ministru Farrugia rrimarka wkoll li dan il-proċess ta' tiswija nbeda f'inqas minn xahrejn minn mindu seħħew il-ħsarat iktar malajr minn kemm kien mistenni. Ix-xogħlijiet mistennija jitlestew għall-aħħar ta' Marzu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.